Wara l-aħbar li l-kardjologu Albert Fenech kien se jitwaqqaf milli jkompli opera, illum Albert Fenech għamel l-aħħar operazzjoni wara snin twal ta' servizz fl-Isptarijiet Ġenerali Maltin. Kien Albert Fenech stess illi madwar 20 sena ilu kien fost dawk illi waqfu id-Dipartiment tal-Kardjoloġija u fl-aħħar sigħat kien ikkwotat jgħid illi qatt ma ddielu minn moħħu li x-xogħol tiegħu kien se jispiċċa b'dan il-mod. Kif madwar xahar ilu ġie infurmat miċ-Chairman tad-Dipartiment tal-Kardjoloġija Robert Xwireb li m'hemmx aktar bżonn is-servizzi tiegħu. Aħbar li ħasdet lil ħafna tant li 50 sigħat minn meta ħarġet l-aħbar mijiet kbar ta' Maltin ingħaqdu f'paġna li twaqfet fuq Facebook bl-isem ta' Turija ta' Sapport ma' Profs Albert Fenech inħallu il-professjonisti jaħdmu. F'din il-paġna issieħbu aktar minn 2500 persuna bin-numri jiżdiedu kull siegħa. Dan apparti kummenti li saru waqt il-programm Il-Linja Lilek ta' persuni illi esprimew disappunt għall-aħbar li l-professur Albert Fenech kellu jopera llum għall-aħħar darba. Jiena dan għamel operazzjoni lir-raġel tiegħi xi 6 snin 7 snin ilu. Nixtieq niġbru xi petizzjoni rigward il-professur li għamel tanġid lil Malta u lil Għawdex kollha. Bniedem ta' integrità bħal dik jispiċċa b'dan mod tal-mistħija, misna nistħu minn dal-persuna. Jekk kienu kif ġara, verament għandna għal xiex jiddispjaċina li bniedem dik il-kwalità li qiegħda tant nies li qdihom minn qalbu u kellna nitilfu hekk. Oħrajn iddeskrivew il-karattru tal-professur li matul il-karriera tiegħu u minkejja li hu deputat nazzjonalista qatt ma kien ħares lejn il-kulur politiku. Persuna oħra tirreferi għall-istil uniku tal-professur Fenech dik li doq il-mużika waqt l-operazzjonijiet biex il-pazjent ikun jista' jirrilassa. He's a very nice person u ma jħares lejn kuluri da għalih pazjent u minnu pazjent aħmar aħdar ċelesti u minnu. He's a perfect gentleman, Vili Salvani għadni ħajes ridni għalla sintendi l-ewwelu, imma wara u professur ieħor Alex Manxer. Għanna fej biex ninkunu kburin bihom daw it-tnejn lin-nies aħna, jiena naf jiġifieri, dak he's a perfect gentleman. Dak kien raġel ta' vera, dak għamilt il-bypass, għamilt l-darbit l-angiogram, veru jdoqlok id-diski kif trid. Sewwa, vera missejna l-qiegħ Chris issa missejna l-qiegħ bis-serjetà. Fil-waqt li llum opera għall-aħħar darba, il-professur Albert Fenech kien anke kwotat jgħid illi ma tħallix jopera imqar darba fil-ġimgħa għad-diżappunt ta' pazjenti u membri tal-pubbliku illi esprimew diżappunt għal din id-deċiżjoni.